Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Edin nofru dan is-sagrifiċċju għar-Ruħ Joseph u Marlene Kolejro. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għal dawn il-misteri qaddisa. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem nitolbu. U Alla inti tatina mezzi qaddisa biex sa minn din l-art stess iddaħħalna fis-sem fil-ħwejjeġ tas-sema. Kun int li tmexxina f'din il-ħajja u wassalna f'dak id-dawl li fih inti tagħmmar. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Elu il-ktieb tal-profeta Mikea. Ira il-poplu tiegħek taħt ix-xettru tiegħek, il-merħla il-wirt tiegħek, maqtuwa lija ġol-foresta fil-kalba ta' ġnejna sabiħa. Jalla tira f'Basan u f'Gilgad bħal fi żmien ta' dari, urina eġubijietek bħal meta ħriġt mill-Eġittu. Min Alla bħalek li jneħħi l-ħażen u jaħfer id-dnub lil fdal wirtu? U ma żamx il-korra tiegħu għal dejjem għax lilu jogħġbu juri ħniena. U hu jerġa' iħenna lina, jixħed ħżunietna taħt sakajħ, jarmi ħtijietna kollha f'keħ il-baħar. Ġib ruħek ma' Ġakob bil-fedeltà, bil-ħniena ma' Abram, bħal maħlift lil missirietna minn żmien il-kedem. Il-kelma tal-mulej nroddu ħajr il-Alla. Salm responsorali ngħidu flimkien ħanin u twajjeb il-mulej. Birek roħ tiegħi il-mulej bħalbi kollha imbirek l-isem qaddis tiegħu. Birek roħ tiegħi il-mulej u la tinsiex il-ġid kollu li jagħmel miegħek flimkien ħanin u twajjeb il-mulej. U li jaħfer dnubitek kollha, ifejjak il-mart tiegħek kollu, jifdil il-ħajtek mill-qabar, iħadnek bit-tieba u l-ħniena flimkien ħanin u twajjeb il-mulej. Ma jaqgħodx jitlew magħna u anqas jinkolla għal dejjem, ma mexiex magħna skont ma ħakkom ħtijietna, ma ħallasniex skont ma ħakka ħżunietna flimkien ħanin u twajjeb il-mulej. Daqskemm huma ismewiet il-fuq mill-art hekk kbira tjubitu ma min jibża minnu. Daqskemm hu mbiet il-vant mill-punent hekk jbiet minn naħtijietna. Ħanin u twajjeb il-mulej. Jekk iġobkom inkunu bil-wieqfa. Glorja u tifħir lilek Kristu. Glorja u tifħir lilek Kristu. Ħankum u immur għand missieri u ngħidlu, missier dnibt kontra s-sema u kontra tiegħek. Glorja u tifħir lilek Kristu. Il-mulej ma'kom. Ari mill-Evanġelju skont San-Luqa. F'dak iż-żmien il-pubblikani u l-midinbejn kienu jersqu lejn Ġesu biħġarhom biex jisimgħuh.
U kemm il-Farizej u kemm il-kittieba kienu jgemgmu u jgħidu nies midimba jilqa' għandu dan u jikol magħhom. U Ġesu qabad u qalilhom din il-parabola. Kien hemm raġel li kellu żewġ ulijiet. Iż-żgħir qal lill-missieru: Missier, għatini is-sehem li jmisslili minn ġidi. U dak qasmilhom il-ġid. Ma kienux għaddew wisq ġranet meta iż-żgħir sar kollox u telaq minn beltu lejn pajjiż imbiet. U hemmhekk berbaq ġidu kollu f'ħajja imtajra. Meta ħela kull ma kellu f'dak il-pajjiż waqa' ġuħ kbir u beda jħossu ruħu fil-bżonn. U mar daħal ma' wieħed minn dak il-pajjiż li batu fir-raba tiegħu jira l-ħnieżer. Kien jixtieq kieku jimla zaqqu imqar bil-ħarrub li kienu jieklu ħnieżer, imma ħadd ma kien jagħtih. Imbagħad daħal fih innifsu u qal: kemm lavranti ma' missieri għandhom ħobż bix-xeba u jien qiegħed hawn immut bil-ġuħ. Ħanqum u immur għand missieri u ngħidlu: Missier, dniebt kontra s-sema u kontra tiegħek, ma jistoqlix iżjed nissejjaħ ibnek, żommni b'wieħed mill-lavranti tiegħek. Qam u telaq għand missieru. Iżda kif kien għadu fil-bogħod, missieru lemħu u tħassru u bġirja waħda mar inxteħed fuq onqu u biesu. Qallu ibnu: Missier, dniebt kontra s-sema u kontra tiegħek, ma jistoqlix iżjed nissejjaħ ibnek. Iżda il-missier qal lill-qaddejja tiegħu: Iżaw, ġibulu l-isbaħ libsa u xiddu ilu, libsulu ċ-ċurket f'sebgħu u s-sandli f'riġlejh. Ġibu l-oġol imsemmen u waqtluh, ħanieklu u nagħmlu festa, għax dan ibni kien mejjet u reġa' qam, kien mitluf u instab. U għamlu festa. Mela ibnu l-kbir kien fil-għalqa, huwa u rieġa lura kif wasal qrib id-dar sema d-daq u s-sfin. Sejjaħ lil wieħed il-qaddejja u staqsih dak x'kien. Qallu dak: hawn huk, u missieru għatillu il-oġol imsemmen għax reġa' kisbu qawwi sħiħ. U inkorla u ma rridx jidħol ġewwa, iżda missieru ħareġ jitolbu jidħol. Ara, qal lill-missieru: ili hawn is-snin kollha naqdik, kelmtek ma ksirtilek qatt, u kieku qattajtni gidi lili biex nagħmel ikla u nifraħ mal-ħbieb. Imbagħad jiġi dan ibnek li bellalek ġidek man-nisa żinja u lilu toqtollu l-oġol imsemmen. Qallu missieru: Ibni, inti dejjem miegħi u kull ma huwa tiegħi huwa tiegħek. Imma kien jeħtieġ u meħtieġ li nagħmlu festa u nifirħu għax dan huk kien mejjet u reġa' qam, kien mitluf u instab. Il-kelma tal-mulej. Kif edna fir-randan jieħdu importanza partikolari is-salmi, partikolarment dik is-sentenza li aħna nirrepetu u ngħidu. Hekk illum għal 5 darbiet stqarrejna verità kbira: ħanin u twajjeb il-mulej. U dak li stqarrejna, ħanin u twajjeb il-mulej, il-mulej Ġesu nnifsu jurjulna permezz ta' din il-parabola. Aħna nħobbu nsejħula il-parabola tal-liben il-ħali, għaliex dan liben ħela il-ġid kollu li taħ missieru. Però din il-parabola nistgħu nsejħula wkoll il-parabola tal-missier il-ħali, għax il-missier għax hu missier li jħobb m'hemmx kejl għal imħabbtu għall imħabba tiegħu
lejn uliedu. Araw ftit meta liben jersaq u jitolbu jgħidlu żommni imqar bħala wieħed mill-qaddejja. Il-Mulej Ġesu ma qatx jagħmillu l-lista ta' dnubiet tiegħu, ta' x'għamel, kemm dam nieqes, ma qatx jgħidlu issa ġejt wara li ma ġbaqalek x'tiekol, issa ġejt fittixni, ma jsemmilu xejn. Jirrispondih biss b'ġesti ta' imħabba, b'ġesti li jerġgħu jagħtu lil dak liben mitluf id-dinjità tiegħu. L-istess ħaġa jagħmel magħhom il-kbir li ma ċċettaħx, li jgerger, imma l-missier x'jagħmel? Jurih kif hu kien għama. Għaliex? Ibni, għadek ma ndbaħx li kull ma huwa tiegħi huwa tiegħek. Iveżies, ħanin u twajjeb hu il-mulej, imma biex nintebaħ bit-tieba tiegħu, bil-ħnina tiegħu, bl-imħabba tiegħu, hemm bżonn ħaġa waħda. Li jien nintebaħ bl-iżbalji tiegħi. L-ikbar żball tal-bniedem tafu x'inhu? Li ma jkunx kapaċi jaqra id-djufija tiegħu, l-iżball tiegħu. Ejjew hekk nitolbuh il-mulej jenna permezz tal-qawwa tal-Ispirtu Santu biex lilna wkoll idawwalna ħalli nintebħu bil-fraġilità tagħna, bid-dnub tagħna u kollha ndiema nitolbu maħfra lill-missier. Ħuti eżies ejjew aħna l-koll nitolbu l-missier il-ħniena tiegħu, nitolbuh ngħidulu mulej atina widen mulej u ħenna għalina. Atina widen mulej u ħenna għalina. Nitolbu għall-Knisja biex tkun strument ta' maħfra lil kull bniedem. Nitolbu atina widen mulej u ħenna għalina. Għal kull minnu responsabbli għal ħarsien tal-ġustizzja sabiex jaħdem ħalli tinżamm dejjem l-ordni u l-paċi f'kull pajjiż. Nitolbu. Għal dawk iż-żgħażagħ li forsi telqu minn djarhom jew ġew imċaħdin mill-imħabba tal-ġenituri biex isibu dejjem persuni li jurwhom it-triq li twassal għal paċi vera. Nitolbu. Nitolbu għalina il-koll biex waqt li narfu b'sinċerità id-dnub tagħna b'imħabba u kuraġġ nitolbu ħniena għal ħtietna. Hekk minn hawn ftit mumenti oħra sejjer jibda anke l-funeral tal-Arċisqof Pawlo Cremona. Kejjew nitolbu il-mulej biex jilqgħu fih danu u jagħtih il-premju mistħoq. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Mulej Alla tagħna int missier twajjeb u ħanin, iddum biex tagħdab u kollok tieba, ilqalek l-offerta tagħna bis-sem tagħna f'dan is-sagrifiċċju waħdini ta' ibnek il-għażiż, aqlalna il-maħfra ta' dnubietna, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem.
Itolbuhu biex dan is-sagrifiċċju tiegħi tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Nitolbuk mulej biex permezz ta' dan is-sagrament imqaddes ikollna l-frott tal-fidwa tagħna ħalli nrażnu l-ġibda tagħna għal ħażen u naslu għal premju tas-salvazzjoni bi Kristu siedna. Il-mulej ma'kom, nerfu lubna il-fuq, nizzu ħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Int ridna nroddulek ħajr billi niċċaħdu mill-ikel u x-xorb ħalli jekk aħna l-midinbin inrażnu fina drawwiet ħżina u ngħinu lil ħutna fil-bżonn biex inkunu nixbħu lilek fit-tieba tiegħek. Għalhekk mal-qtajja blat tal-anġli aħna nfaħru l-kobor tiegħek u bleħen wieħed intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, ismewwiet l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola ta' smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewiet. Qaddis ta' sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u ixorbu minnu il-kol għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jxirret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, salvana jent. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċ tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra li xoġbok tilqana un quddiemek biex naqduk. Mit-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ttaqaf fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazza Alla Marija
mar-raġel ġust tagħha San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek għala missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew b'sinċerità nitolbu fuqna il-ħnina ta' Alla. Ejjew nitolbuh jagħtina l-qawwa li narfu d-dnub tagħna u l-kapaċità li naħfru lil min għamlilna d-deni. U għalhekk ngħidu, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun tritjent kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew nittamaw ilena u l-miġġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi, la tħariex lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. ħaruf ta' Alla. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
Kien meħtieġ ibni li namlu festa u nifirħu, għax ħuk kien mejjed u reġa' qam, kien mitluf u instab. Jew fiskiet, aħna wkoll nintebħu kemm il-mulej huwa ħanin u twajjeb magħna, u fiskiet ta' qalbna nirringrazzjaw. Nitolbu. Itqarbina mqazza li jagħmilna mulej twassal il-ħidma tagħna fil-qiegħ ta' qalbna u b'qawwa kbira timlina b'kull ġid bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Il-maqdes ta' primu, il-firxet id-dija, li tixet imħabtek, u